Inħoss li dawn huma ċirkostanzi partikolari u għalhekk għandi nesprimi it-tama tiegħi li bid-diskussjonijiet li għaddejjin tinstab soluzzjoni li bija jiġu indirizzati il-punti kollha li qegħdin jiġu espressi mill-esponenti differenti f'dan id-dibattitu. Hekk sostna il-President ta' Malta George Vella fid-diskors tiegħu f'Jum ir-Repubblika b'referenza għall-emenda tal-abort li qed jipproponi l-Gvern fl-aħħar jiem. Tal-diskors indirizzah quddiem l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, akkumpanjat mis-Sinjura tiegħu Anne-Marie Grech, kif ukoll Presidenti Emeriti tar-Repubblika, il-Prim Ministru u ex-Prim Ministri. President ta' Malta tkellem dwar l-isfida tal-industrija tal-bini li qed tifni lill-ambjent ta' madwarna u fakkar li l-ambjent mhux għal dejjem fejn sostna li xhieda ta' dan hija l-gżira Awċija li qed tinbidel b'mod maġġel. Dak li qiegħed naraw iseħħ madwarna f'dan il-qasam ma jagħmlilniex kuraġġ. Pajjiżna qiegħed narawh jitatta bil-mod il-mod taħt it-tarmak tat-toroq, taħt il-bini li jinferex dejjem aktar u taħt oqsma industrijali. U insista li pajjiżna limitat ħafna u għandna nibżgħu għall-ambjent ta' madwarna għax aħna lkoll inkunu telliefa. L-ambjent mhuwiex riżors infinit. F'pajjiżna huwa limitat ħafna. U la darba nitilfuh ma nistgħux inġibuh lura. Aħna lkoll nkunu telliefa u r-rebbieħ ikun biss min ikun ħaxxem butu jinnegozja riżorsa daqshekk prezzjuża. Fil-waqt il-President George Vella saħaq illi f'din l-industrija jintilfu l-ħajjiet u appella lill-awtoritajiet sabiex jeżerċitaw id-disċiplina u jassiguraw sigurtà sħiħa tal-ambjent. Ukoll insista dwar il-fatt li fit-toroq Maltin qed ikollna bil-wisq fatalitajiet. Qed ikollna wisq imwiet kawża ta' inċidenti ta' traffiku fit-toroq tagħna. L-inselmu l-memorja tal-vittmi wara li jkun sar l-inċident mhux biżżejjed. Irridu analizzaw x'inhu jiġri u nieħdu l-miżuri kollha neċessarji biex dawn ma jseħħux. Fid-diskors tiegħu il-President ta' Malta saħaq illi f'Malta hawn wisvetturi għaċ-ċokon ta' pajjiżna u appella lill-awtoritajiet sabiex jisimgħu mill-esperti bilan illi l-poplu ma jibqax iġġamjat fit-toroq. U semma wkoll il-każi ta' fastidju sesswali fuq il-postijiet tax-xogħol u każi ta' vjolenza domestika fejn saħaq illi l-każi li xokjaw pajjiż fl-aħħar ġimgħat m'għandhomx jirrepetu ruhom u għandu jisir minn kollox biex il-vittmi jiġu mejjuna. Ta' fil-waqt li tkellem dwar il-bżonn li ngħinu lil dawk il-persuni li qed jgħixu l-faqar fis-silenzju jew li mhux ilaħqu mal-ħlas tal-kirja ta' djarhom illi kull ma jmur qed tiżdied. Il-President George Vella talab ukoll għat-tolleranza ma' persuni barranin u kkundanna l-kollox il-każi ta' razziżmu li rajna u smajna bihom. Intant, u tkellem ukoll dwar l-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia illi ddeskrivih bħala sħaba sewda u insista li l-pajjiż obbligat moralment li l-familja tagħha tkun sodisfatta l-kollox u b'mod komplet. Ta' fil-waqt li appella sabiex tinstab soluzzjoni minnu fieħu jseħħ blok f'dak li għandu x'jaqsam partikolarment il-ħatra tal-Kummissarju għall-Istandards fil-ħajja pubblika. Matul dan il-jum pajjiżna jiċċelebra il-ġurnata fejn Malta ma baqgħetx taħt ir-renju tar-Reġina Elisabetta II minflok inħatar l-ewwel President ta' Malta Repubblika Serent Nimamo. Din is-sena tiġi ċelebrat it-48 anniversarju ta' dan il-jum. Jum ir-Repubblika beda bil-parata mis-soldati tal-Forzi Armati ta' Malta fi triq ir-Repubblika mal-wasla tagħhom fi Pjazza San Giorgio. Is-soldati kienu spezzjonati bil-President ta' Malta u ndaq l-innu nazzjonali.